Qatt ta' persuni minn numru ta' kumpaniji kellhom jiġu evakwati wara li ħareġ gass qawwi minn kumpanija tal-gass fiż-żona industrijali fit-Triq Valletta Ħalluqa. Jidher li l-inċident seħħ meta kienet jimtela bowser tal-gass u tqaċċat pipe bil-pressa. Il-gass seħħ f'impjant tal-kumpanija tal-Easy Gas wara li kien hemm ħruġ tal-gass minn bowser li jesa 11,000 tunnellata u nstabitlu tiċrita mal-pipe minn fejn beda ħireġ il-gass. Il-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili fuq il-post assiguraw li l-gass telaq kollu billi jagħmlu użu mill-ilma u bil-fowm. B'hekk b'dan il-mod l-impatt tal-gass fiż-żona beda jitnaqqas ftit ftit. Għal xi ħin it-toroq li jagħtu għaż-żona industrijali, Triq Ormi u Triq Valletta ingħalqu għat-traffiku. Dan hekk kif l-awtoritajiet ħolqu żona ta' esklużjoni ta' madwar 600 metru biex ikun assigurat li ma jinħoloqx periklu għan-nies.